Vouchers li ammontaw għal 70 euro mhux ser ikopru għall ispejjeż biex tadotta kelb jew qattus. Dan kien is-sentiment espress mill-attivista Moira Dalija f'post fuq il-medja soċjali. Hi għanqlet ħassib dwar l-użu tal-inċentivi finanzjarji ġodda li qed jitqasmu sabiex jinkoraġġixxu l-adozzjoni tal-annimali domestiċi. Din il-ġimgħa kienet is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġejja Sajd, illi ħabbret li ser jitqasmu dawn il-vouchers sabiex madwar 90 kelb li ġew salvati mill-animal welfare jiġu adottati. Madankollu Moira Dalija sostniet li jekk dawn is-70 euro jinċentivaw lin-nies biex jaddottaw, allura huwa ċar li dawn l-istess nies ma jifilħux l-ispiża biex trabbi annimali domestiċi. Moira Dalija kritikat din il-mossa politika u sostniet li l-voti għal Partit Laburista m'għandhomx jitrabħu b'dan il-mod, iżda bl-azzjonijiet li jagħmlu differenza. Fl-aħħar jiem anke l-PN permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet kixef il-falliment tal-gvern f'dan is-settur. Tant li l-isptar tal-annimali issa ilu 8 xhur sħaħ magħluq kompletament.